konna minn tal-ewwel illi għamilna ċertifikat lokali u naturalment dak imbagħad jitqabbad mas-sistema Ewropea se jkun game changer għaliex se jiffaċilita wieħed mill-prinċipji ewlenin li fuqhom hija waqfa l-Unjoni Ewropea dak tal-moviment tal-persuni li nafu li fl-aħħar xhur kien dritt li ġie ristret minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija għal pajjiżna t-turiżmu huwa kruċjali u qed inħares il quddiem li jkollna sajf ta' xogħol b'saħħtu anke f'dan is-settur u dan iċ-ċertifikat se jkun għodda ewlenija flimkien naturalment mal-vaċċin innifsu sabiex dan is-settur ikompli jissaħħaħ. U ta' sodisfazzjon għalina huwa li issa dan is-suġġett qed jitlab mod frekwenti fuq l-aġenda tal-Kunsill u kemm huwa importanti l-mod kif pajjiżna dejjem kien voċiferu minkejja li aħna pajjiż ċkejken dejjem konna voċiferi fuq dan is-suġġett u qed naraw ukoll il-mod kif qegħdin naħdmu inkluż mal-Libja qiegħed jagħti riżultati sodisfaċenti f'dan is-settur bil-fatt li l-wasliet f'pajjiżna tnaqsu b'mod b'saħħtu. Naturalment weekend wieħed jista' jibdel kollox kif dejjem ngħidu għal daqstant importanti li fuq dan is-settur nibqgħu naħdmu bis-saħħa u dak kien il-messaġġ bażiku li għaddejt fih dan il-Kunsill illum.